4 kumpaniji bbenefikaw b'suċċess mill-inizjattiva tas Seed Investment Scheme li kellha lan li tgħin mod finanzjarju intrapriżi ġodda. Lan ewlieni ta' din l-iskema kien li investituri privati jiksbu l-finanzjament meħtieġ biex jibdew attività kummerċjali b'għajnuna għal ideat innovattivi tagħhom kemm mis-settur finanzjarju u kemm il-gvern. Din Mikallef mill-kumpanija First Bridge tkellem dwar l-importanza ta' din l-iskema li qed tiftaħ l-opportunità l kumpaniji ġodda f'diversi oqsma bħal dawk tal-finanzi u s-settur diġitali. Fost minn tal-ewwel biex jgħinu ċertu investituri li forsi għandhom daqsxejn biża' jew daqsxejn reluctancy biex japproċċjaw startups. U dal-inċentiv li huwa available għall-investituri individwi għandhom dik l-opportunità li l-investiment li qed joffru li qed jagħmlu jieħduh lura bħala tax benefit. Il-kumpanija Tot 3D kienet kumpanija oħra li bbenefikaw minn din l-iskema li toffri rifużjoni mit-taxxa sa 250,000 euro lill-investituri li jgħinu fit-twaqqif ta' dawn il-kumpaniji ġodda. Edward Azzopardi, wieħed mid-diretturi ta' din il-kumpanija qal li din l-iskema għenithom biex iħajru investituri li ma kinux jinvestu fil-qasam tagħhom. Konna wasalna mbagħad biex nieħdu l-kumpanija għal pass li jmiss kienet għadha kif tinfeta Seed Investment Fund u di tatna l-kapaċità li napproċċjaw investituri li s-soltu ma kinux jinvestu f'dal qasam bħala tip ta' assi ġodda. U minn hemm stajna nkabbru u wasalna sal-pass li qegħdin illum. Il-Ministru għall-Ekonomija u Intrapriżi żgħar Chris Cardona qassam iċ-ċertifikati lil dawn il-kumpaniji li bbenefikaw minn din l-iskema u qal li qed tindirizza d-diffikultà ta' meta l-banek jibqgħu lura milli jisilfu għal proġetti ġodda. Li jkollhom problema biex jaċċedu għal finanzi b'mod tradizzjonali, partikolarment mill-banek, illi intuhom għajnuna aħna permezz dawn l-iskemi kif ukoll nattiraw investiment privat biex flimkien mal-idea, mal-kunċett tagħhom nkunu kapaċi nikkommerċjalizzaw l-idea tagħhom. Din l-istess konferenza ntqal kif waħda minn dawn il-kumpaniji li ħadu l-flus qed tesporta l-prodotti tagħha lill-Amazon.